Eżatt xarejn ilu ittieħed l-aħħar vot b'division fil-Parlament. Dan kien dwar il-mozzjoni ta' sfiduċja fil-Gvern fejn il-Prim Ministru tilef il-maġġoranza wara li l-membru parlamentari Franco De Bono kien astiena. Wara li Lawrence Gonzi tilef il-maġġoranza fil-Parlament, il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista f'xarejn ma ltaqax aktar. Ikkonfermaw dan ma' One News żewġ deputati u membri tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista, Jesmond Mulliet u Joe Falzon. U meta l-aħħar iltaqa' l-grupp parlamentari? U naħseb f'Jannar. Ġifieri wara dik il-kwistjoni ma tkellimtux bejnietkom? Le. Qed tgħidli li f'Jannar l-aħħar darba li iltaqa' l-grupp parlamentari? Wara li ttieħed l-aħħar vot fil-Parlament. U minn dakinhar law f'daw ix-xahrin ma rġax iltaqa'? No. Min Jannar fil-Parlament ma baqgħux jittieħdu voti b'division minkejja li hemm 16 abbozz ta' liġi u 6 mozzjonijiet pendenti fuq xi jittieħdu vot, inkluż il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni dwar il-qasam tal-Ġustizzja u l-Intern. Il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista f'dawn ix-xahrin ma ddiskutix is-sitwazzjoni li jinsab fiha l-Parlament, kif jerġgħu jikkonfermaw id-Deputati Nazzjonalista Jesmond Mulliet u Joe Falzon. Ma kienx hemm diskussjoni fil-Grupp Parlamentari. Le, bħala grupp uffiċjali no, le. Ma' One News, Jesmond Mulliet qal li ma jistax ikun li fil-Parlament jibqgħu ma jittieħdux voti. Bil-fors kollhom jittieħdu ċertu voti, ġifieri jekk hux naħduhom dil-ġimgħa qabel jaġġorna l-Parlament tal-lajt. Però jekk ma jaħduhomx dil-ġimgħa żatti kif nitlu mill-aġġornament tal-lajt ikollna nieħdu l-voti, mhux Parlament ma jistax jibqa' itawwal iktar milli jieħu voti. Id-Deputat Nazzjonalista Joe Falzon ikkonferma li fuq il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni dwar il-Ġustizzja u l-Intern kien hemm ftehim biex din suppost tkun diskussa sa Jannar li għadda. Il-ftehim kien li prattikament li l-aħħar ta' Jannar jittieħed il-vot, dika kienet intqalet iva fil-House Business Committee. Ftehim li l-Leader of the House tal-lum li inserta wkoll Ministru tal-Qasam li titkellem dwar il-mozzjoni Carmen Mifsud Bonnici ma jridx jirrispetta u qed jibqa' jkaxkar saqaħ biex tingħata data għal diskussjoni. Però li ġara huwa li kien hemm ċirkostanzi li kienu beyond il-kontroll ta' Carmen Mifsud Bonnici. Mistoqsix qed iwassal biex il-Gvern ma jieħux voti b'division, Jesmond Mulliet wieġeb hekk. Ma nafx probabbli anke x'għadha mhix solvuta l-pożizzjoni ta' Franco De Bono fejn ħejvota.